Sejem ekko chans al Floriana li xrid waħtu minn quddim Nava jispara l-pallu ġo fieħu din kienet l-ewwel. Xol fil-kaxwa veloċi feżel ġiem hekk li jaqta' l-impiepe jixxutja rotten Nava. Mbagħad ix-xutta hawnhekk ta' Markri off. Rida l-Floriana jixxutja! Kaxxa ballu fil-nofs forid! Oh, Nava di li jemmek. Moment li marajnu fl-ebda. Arias jixxutja! Ballun li kik. Garza ta' umaru bil-kontrattak. De Garcia. Reid. Reid jiprofa jikrossja. Ballun li jahbat ma' Coppola. Bat Nava. Jitajer il-pes. Reid fil-kaxxa. Jixxutja! Ballun ċentrali. Coppola. Kazija. Lejntrillo. Il-cross. Għada għaltajja veġel ġemme ferek naraw l-azzjoni forsi għonek. Le, fetaħ ta' Floriana kien propju kważi minn l-istess. Ja pallu l-ħabat, għabess l-kitanu fu speċċa fi x-xibka, Birkirkara jdawruha, anke. Problema sew anka fl. Rid kontra Coppola, il-kaxxa xutta Garcia, bat, il-kaxxa xut jammek. Ler Garcia, pallu mill-qwa. Ekku, hemm kellu ċans fej forsi jniżlu kien daru lil l-asta seta' jniżlu ġemx xi klub. Raġel anqas biqlubija kbira.